L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Teresa ta' Ġesu, Verġini u Duttur tal-Knisja. B'isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Teresa ta' Ġesu. Twildet f'Avila fi Spanja fl-1515. Daħlet fl-Ordni Karmelitan. Kienet persuna ta' spiritualità profonda, anki kellha diversi esperjenzi mistiċi wkoll u ħalliet wirt kbir sabiħ fil-kitba tagħha, fit-tagħlim tagħha. Papa Pawlu VI fl-1970 iddikjara Duttur tal-Knisja. Santa Teresa kellha mħabba kbira lejn Ġesu. Kienet tgħid jalla l-waqtiet kollha ta' ħajjitna ikunu għalih biss u nħobbuh bis-saħħa kollha ta' qalbna u ngħinu wkoll lin-nies biex u jkun maħbub min-nies. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti għanqalti Santa Teresa ta' Avila bl-Ispirtu qaddis tiegħek biex jagħturi lill-Knisja triq tal-perfezzjoni. Għamel li fil-ħobs tat-tagħlim tagħha tas-sema insibu dejjem l-ikel spiritwali tagħna biex nitħeġġu bix-xewqa ta' qdusija tas-sew. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, x'ingħidu mela li sab Abram il-missier tagħna skont il-ġisem? Li kieku Abram kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri kien ikollu biex jiftaħar, imma mhux quddiem Alla. Għax xi tajt l-Iskrittura? Tajt li Abram emmen lill-Alla u kien magħdud lilu b'ġustizzja. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir imma bdejn. Iżda min bla ma jagħmel opri jemmen lill-Alla li jiġġustifika lil min hu ħażin din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Hekk ukoll David jgħid kemm hu ħin il-bniedem li Alla jqisu b'ġust mingħajr l-opri. Ħin ja dawk li drubiethom maħfura u li ħtijiethom mottija. Ħin il-bniedem li l-mulej ma jgħodlu ebda dnub. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien mulej, int kenn għalija. Mulej int kenn għalija. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura, li għandu d-dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu l-mulej u ma għandu ebda f'qalbu. Flimkien mulej int kenn għalija. Id-dnub tiegħi jien nisqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx.
Jiena qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt lil ħażen ta' dnub tiegħi. Flimkien, mulej intkenn għalija. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ, intom il-kol ta' qalbkom safja. Mulej intkenn għalija. ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett id-dixxipli tiegħu, ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġbi ieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkun wettu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu seta jixtek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 safar tal-bejt mhux żewġ soldi jinbiegħu u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla u intom sax-xar ta' raskom kollu madud. Xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm kelma li Ġesu jgħidha b'enfasi fl-Evanġelju tal-lum. Tibżgħux. Hi il-kelma li niltaqgħu magħha ħafna drabi fl-Iskrittura, speċjalment meta Alla isejjaħ lil xi ħadd u jagħtih missjoni. Dejjem jgħidlu tibżgħax. U Ġesu nnifsu uża kemm il-darba mad-dixxipli tiegħu tibżgħux. Għaliex Ġesu jgħid tibżgħux lid-dixxipli tiegħu? L-ewwel nett għaliex aħna qegħdin taħt il-ħarsien ta' Alla, Alla li jieħu ħsiebna. U għalhekk m'għandniex għalfejn nibżgħu għax hemm Alla li jieħu ħsiebna. Ġesu għaw jgħid jekk jieħu ħsieb għasfur tal-bejt, mhux se jieħu ħsieb tagħkom. U għalhekk din lilna tagħtina ħafna kuraġġ u tgħinna wkoll fil-mumenti meta naħbtu nibżgħu biex ma ninħakmux mill-biża' għax nafu li hemm Alla li jieħu ħsiebna. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem. U qed jgħid hawnhekk għad-dixxipli stess u anki mbagħad dew jaraw l-importanza ta' din il-kelma ħafna l-ewwel insara meta kienu jgħaddu minn persekuzzjoni uħud minnhom ukoll imutu martri għal Ġesu. U Ġesu jgħidilhom tibżgħux. Il għaliex fil-fatt hemmhekk tkunu qed tagħtu xhieda u nafu illi il-martri kienu iż-żerriegħa fil-ħajja tal-Knisja, dik li taw ħajja ġdida lill-ħajja tal-Knisja. U nafu
li martri ma kienux biss tal-ewwel żminijiet, baqgħu dejjem fl-istorja tal-Knisja inkluż fi żmienna. Nies li huma ippersegwitati minħabba l-fidi tagħhom xi wħud ukoll jinqatlu minħabba f'hekk. Ma Ġesu jgħid ukoll ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. U jgħid mhux minn Alla li salvana, immibża minn min jista' jtelliflek ruħek. Minn dak trid tibża. U jispjega aktar Ġesu wkoll jgħid ibża fis-sens ta' oqgħod attent minn min jista' jitħaq bik. Għalhekk juża dik il-kelma ħmira, jiġifieri jitħaq bik il għaliex minn barra jidher mod, minn ġewwa mod ieħor u għalhekk jista' jieħdok fit-triq il-ħażina. Minn dawn għandna nibżgħu. Ġesu jagħmilha ċara illi jistgħu jitqu bina ma balla ma jitħaħat. U għalhekk anki jekk xi ħadd minn barra jkollu faċċata li mhix il-ħajja tiegħu vera ta' ġewwa, Alla jara il-qalb u għal Alla m'hemm xejn moħbi. U għalhekk lilna jistedinna wkoll biex aħna ma nittieħdux mill-pjaga tal-omertà, meta jsemmi hawnhekk dal-ħabi Ġesu, mill-pjaga tal-omertà li tfisser li inti taħbi biex isa ħaġa ma saritx, ħaġa ħażina, jew isek taħseb li se ssolvi billi taħbiha. Ġesu jgħid m'hemm xejn moħbi li ma jinkixifx u xejn li hu mistu li ma jinġib għad-dawl. Imma anki jekk ma jinkixifx quddiem għajnejna, imma quddiem Alla ekku eżatt m'hemm xejn moħbi. U għalhekk dan huwa importanti għal ħajja tagħna, speċjalment biex aħna ikonna s-sinċerità tal-qalb aħna u naħdmu u nitolbu l-mulej biex qatt ma nkunu wkoll imqarqa minn min jagħmlilna ħsara għax ikun wiġġ ieħor. Tolbu l-mulej illum din il-grazzja li aħna inħarsu lejh b'fiduċja li joħsibna jħarisna u jgħinna nelbu il-biżgħat tal-ħajja tagħna u nitolbuh ukoll biex iħarisna dejjem ħalli aħna ma nkunux imqarqa minn min itelfilna it-triq it-tajba u jħoddna fit-triq il-bogħod minnu. Inresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Santa Teresa ta' Ġesu li kellha imħabba kbira lejk, nitolbuk mulej biex qalbna tkun mimlija imħabba lejk u nuruha wkoll din l-imħabba fl-imħabba lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Santa Teresa ta' Ġesu ħadmet għar-riforma tal-Ordni Karmelitan flimkien ma' San Ġwan tas-Salib. Nitolbu illum għal dawk kollha li jiddedikaw ruħhom fil-ħajja reliġjuża fl-Ordni Karmelitan u l-Ordni Terezjan biex inti tagħtihom il-grazzja li jgħixu b'fedeltà u b'imħabba kbira lejk il-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jaqduhom b'servizz mill-qalb biex inti tgħinhom ħalli jaqdu b'responsabbiltà u b'ġenerożità il-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi jħossuhom waħedhom, speċjalment ukoll anzjani fid-djar tagħhom jew ukoll f'djar residenzjali ma jħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà
li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar ġranet biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex biha noġbu lil kobor tiegħek kif oġbitek Santa Teresa ta' Avila bil-qima li tagħtek fir-rabta ta' qalba miegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet, jixraq infaħru lilek għall-provvidenza tiegħek tal-għaġeb, għax biha int terġa' ssejjaħ il-bniedem għall-qdusija li fiha sewwartu fil-bidu u dduqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għattilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Teresa ta' Ġesu l-Qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna int tmajt il-familja tiegħek b'ħobbs tas-sema, għatina l-grazzja li bil-ferħ ta' qalbna infaħruk dejjem għat-tieba tiegħek fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Avila bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem ix-xandira tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fit-tifkira ta' Santa Teresa ta' Ġesu, nitolbu l-lumu speċjali għal reliġjużi li jispiraw ruħhom minna biex jgħixu il-vokazzjoni tagħhom bl-istess imħabba u ġenerożità tal-qalb ta' Santa Teresa ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera rbeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikonsidraw fit-tini misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera rbeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk.
Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, li daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem, ma ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talbtana, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina,
imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Ir-rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja nħinu l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paolo Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Santa Teresa ta' Gesù, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek.
Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.